Illum għanna maħna l-Sinjura Lina Brogdorf, intervista differenti mill-bqija, id-din il-taqaw online, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-ħsib fija. Biex naddu ftit tal-ewwel mistoqsija, għalik x'inhi l-letteratura? Għalija il-kelma letteratura tista' tfisser żewġ affarijiet. Per eżempju, waħda li mhux il-kastana, imma ngħidu la letteratura, per eżempju, jekk jien nixtri qasrija, pjanta ħajja, u jkollha dik il-karta madwarha bil-direzzjonijiet kemm għandek is-saqi fejn għandek qiegħda bla bla. Dik ngħidu l-letteratura. Imma fil-kastana m'għandux jaqsam xejn u xek. Fil-kastana nifhmu kitba kwalità stil ta' kitba li daqsxejn differenti minn kitba oħra normali. Għalina fuq di se nitkellmu l-iktar, mhux fuq tal-pjanta ġifieri. Eżatt. U allura x'tagħmel il-letteratura li forom oħra ta' kitba ma jagħmlux? Il-letteratura tal-kitba tagħna li qed nitkellmu fuqha għandha qawwa fiha biex tkun miktuba b'ċertu stil differenti minn kitba oħra. Tuża espressjonijiet li kapaċi għan l-emozzjoni tal-bniedem u kapaċi tellaq magħha fuq l-iktar ċaċet għoljin ta' emozzjoni tal-bniedem jew tisdek fil-widin mudlama u swed. Għaliex tkun miktuba bi-stil studjat, mhux jiġifieri dik hija l-letteratura. Ejjeb ħafna. Issa inti magħrufa bħala awtriċi li ktibt diversi antoloġiji, kodba u anke radiodrammi fost l-oħrajn. Kif tagħżel li ma' ġeneru ser tikteb? Ġieli kkunsidrajt li forsi dik inħalliha l-radiodram, dak inħalliha l-novella? L-istramba fija naturalment jien fuq irid nitkellem, ma nistax ngħid kittiba oħra jiġilhom xbali. Imma malli jiġi il-ħsieb donnu miegħu iġib l-istil li inti tikteb fih, per eżempju. Inkun qed hawn qiegħda nkeċner jew naħsel il-ħweġġ jew xi ħaġa u tiġi frasi il-bidwi f'qajjar kien qiegħed waħdu. Tħossha hekk, dik naturalment dik hija poeżija. Taf x'irid ngħidlek? Il-ħsieb iġib miegħu l-istil li jinti tittapplika. Għax imbagħad inti tbagħad tirranġa u ddawwarha minn hemm u minn hawn, insomma tagħmilha poeżija. Vers fi vrus jiġifieri. Jiġifieri jiġi waħdu l-ħsieb tara x'skont. Hekk nara, u mbagħad differenti hekk jiġi ħsieb ġu rasi pereżempju tifel mititlu ommu, ħallitu l-tim jiet jitrabba ma' missier li reġa' żżewweġ, l-omm ma tantx kienet iġibu. Dannu hemm żerrija ta' novella hemm. Tifhimni? Jien b'kollox għandi 11 il-ktieb ġabra ta' novelli u 11 romanz. U mbagħad hemm ieħor differenti minn daw it-tnejn li huwa Sireni u Serenati li hu autobiografija. Kont irbaħt il-premju tal-pinna tal-pinna tal-kodba ġifieri. Fl-2004 il-ktieb ħareġ fl-2002 u fl-2004 ġifieri ħadd il-premju tiegħu. Ma kienx l-ewwel ktieb li ktibt dik is-sabiħa, kontini nikteb affarijiet oħra. Għax l-ewwel ma bdejt nikteb jien kienu artikoli fuq il-Gazzetta Leħen is-Sewwa. Artikoli storiċi x'għamlet il-Knisja l-ħaddiem tul iż-żminijiet xi ħaġa hekk kienu. Jiġifieri mbagħad fl-1974 tħajjart nikteb l-ewwel romanz kien Kwinta il-Qamar. Rġajt waqaf tal-żmien twil, ma ktibx iktar romanzi, imma ġifieri fl-istess ħin xi ħaġa kont nikteb. Saġġi jew ngħidulhom artikoli ngħidulhom hekk li kont immur bihom
ir-Rediffusion dak iż-żmien, ir-Radio Malta kien jissejjaħ, u kont nieħu sem kull ġimgħa mal-professur José Aquilina li kien jinkoraġġini ħafna, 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 ħafna. U l-kelma tiegħu qabel noħroġ kull darba wara il-xandira ma kellniex recording dak iż-żmien, kien jgħidli Lin ibqa' ikteb. Lin ara x'qed ngħidlek ibqa' ikteb. U ninsija dik tiegħu. U għandek xogħlijiet bl-Ingliż? Xogħli jien ma ktibx bl-Ingliż, imma tnejn mir-romanzi tiegħi, wieħed mhux ir-romanza Serenu Serenati, qiegħed bl-Ingliż Serenades and Sirens, it-traduċih Alfred Palma. U l-aħħar romanz li ktibt, Luciano, ukoll qiegħed bl-Ingliż, it-traduċietu Rosemary Caruana. Jien ma li ktibt bl-Ingliż, mhux romanzi u kodba hekk, ktibt radio plays, reċti, l-iktar tal-miliet, li għandanka mhux tal-miliet, għatfall fejn kont tal-lim Sanna Luigi, u għatfall fejn kont tal-lim id-Dutrina għaw tal-Ibraċ. Dawk bl-Ingliż. Dak miktubin rajt bl-Ingliż. Għalfejn għażilt li tikteb dawk bl-Ingliż? Għax Sanna Luigi kienu English speaking ruħi. U biex ġelhom jitkellmu bil-Malti jaqlawlek f'wiedek. Eżatt, trid tadatta l-udjenza. Tal-Ibraċ, ukoll id-Dutrina kont nagħlimilhom bl-Ingliż. Allura se nagħmilhom Christmas play irridu jipproduċuha bl-Ingliż. Iva. U x'fisser għalik il-moviment hawn minn letterarju? Dak kien aktarx l-ewwel pass li ħadu grupp ta' nies li jinteressom il-letteratura meta bdejna niġu daqsxejn f'sikitna wara il-gwerra. Fl-istess żmien ma nafx x'qablu ma ngħidlekx bil-preċiż. Jew ftit warah kien hemm laqda letterarja Maltija li tagħha kont president għal xi 14-il sena. Issa dik spiċċat ukoll. Għax kollha xjaħna u mietu most of them taf kif. U allura iż-żgħażagħ għandhom gruppi oħra b'ismijiet differenti. U x'kien l-irwol tiegħek f'dan il-moviment? Membru, qatt ma provajt nidħol għall-kumitat, kont għadni nibża minix tal-livell ta' standard tajjeb daqs l-oħrajn taf kif jiġrilek. Eżatt. U x'kienu l-influenzi letterarji u artistiċi Maltin u anke barranin fuq ix-xogħlijiet tiegħek? Xi ftit jew wisq ħallew impatt fuqi għax tibda taqra u tisma' li ħarġu kodba u drammi. Kien hemm awturi partikolari li ħallew impatt fuq il-kitbiet tiegħek? Partikolari le, ma kont nixrob mill-ħafna jjun, meta nisma' xi ħaġa naqra dwarha u hekk jiġifieri. Alright, u kont taqra xogħlijiet partikolari jew ma kellekx preferenza? Preferenza ma kellix. Kont naqra kollox. Tajjeb, u kif bdejt tikteb? Kif bdejt nikteb? Propjament missieri ġenninni, għax missieri kien jikteb xi poeżiji. Kien kantant, meta kont l-ewwel waħda minn uliedu u jħodni dejjem miegħu. U waqt il-festi, il-paniġirki kienu jkunu mhux bħal tal-lum xi siegħa u nofs paniġirku. Kien joħroġni mill-Klisja, imorru f'xi jalqa u joqgħod jaqra l-poeżiji bl-Ingliż. Longfellow, Wordsworth, what have you. Koll dejjem jaqra l-poeżiji. U beda jġenninni għall-kitba, kienu li ġenninni. Mbagħad jiġifieri wara l-gwerra kont allura teenager jien għax intwelid fl-1930. Bdejt nitħajjar nikteb dawn l-artikoli li għattlek fuq il-leħen is-sewwa. U minn ħaġa ġib l-oħra, ma tafx kif jiġrilek. Għaddejt imbagħad anke novelli, mhux hekk? Għaddejt għan-novelli mbagħad. U wara n-novelli tħajjart dik l-autobiografija, dik fetħet li iktar għamlet li kuraġġ.
U llum il-ġurnata għadek tikteb? Xi ħaġa żgħira għaddi nikteb, mhux wisq imma. Issa inti fil-bidu qed li wkoll li kien hemm xi żmien fejn waqaft tikteb. Għaliex? Kien hemm xi żmien biex trabbi l-familja u kelli 4 titfal. Jiġifieri Prioritajiet u jinbidlu ftit. hemm il-prijoritajiet u kont ngħid il-żewġi fix-xogħol tiegħu wkoll. Allura ma stajx ġieli niftakarni għandi stampa ċara qudiemi bidejja nipprova nittajpja u b'saqajja nipprova nċaqlaq xi premlin u premlaw biex inżommhom bi kwietom. Tajjeb ħafna. Tiddistingwi perjodi differenti fil-kitba tiegħek? Le, ħlifdak meta bdejt nikteb mhux għall-gazzetta, għax dak kien sempliċement affarijiet storiċi u nagħmel riċerka u dan. Issa dik spiċċat, u mbagħad ma tafx inti bdejt falja ġdida. Right. U minn hemmhekk imbagħad bqajt isek dejjem mixja l-istess. Eżatt. Semmejna wkoll l-awtobiografija Sireni u Serenati. Fil-kitbiet l-oħra tiegħek taħseb li hemm elementi awtobiografiċi? Probabbli li xi ħaġa tkun daħlet tkun daħlet ġo fik, ma tistax teħles minnha. Kultant jisek bla ma taf. Jekk toqgħod attenta, imma tkun maġuna miegħek il-passat u l-affarijiet li ġraw madwarek, pereżempju il-gwerra. Jien għandi 440 novella. Għandi minnhom numru mhux ħażin bis-suġġett, mhux bis-suġġett tal-gwerra, imma fil-background hemm il-gwerra. Jew fuq xi ħadd li waqatlu d-dar, jew fuq xi soldat li mara l-gwerra. Għax mingħajr ma tridu tidħol fik dik. Oħrajn ta' madwari u li kont tisma' u x'nafien. Jiġifieri affettwawk l-affarijiet li kienu qed jiġri madwarek. Żgur, mela. U x'inhu l-akbar xkiel li sibt matul ħajtek forsi biex tippubblika? Le, għaliex biex nippubblika kemm il-klabb Kodba Maltin illum nafuh bħala Mitzi. U kemm il-Horizons, it-tnej kienu ġentlomi miegħi u għenuni ferm. Minn dak ma nistax ingor minnhom. Right, u sibt forsi xi xkiel ieħor mela? Le, xkiel huwa l-ħin li ma ssibx ħin biżejjed dak l-uniku għadu tiegħi. U kellek problemi biċ-ċensura? Le, ma nistax ngħid li qatt kelli. Però noqgħod attenta ħafna niċċensura li l-nifsi kull sentenza daqsxejn fit-tażejjed jien. Jiġifieri nikteb novella, ma ngħidx lesta, naqra u nerġa' naqra u nbiddel, nallinnulaw u nħawwad għax indum biex inkun sodisfatta għal kollox. Jiġifieri temmen imbagħad bl-awtoċensura? Żgur. Għalfejn huwa importanti għalik? Allura inħalli l-ħadd ieħor jikkritikani mhux aħjar xi ħaġa skont jien int għandek l-idea tiegħek u jien għandi l-idea tiegħi mhux veru. Ġifieri għandu jmnej wara dak kollu, inti tgħidilha x'hemm ktibtek u dak ma naqbilx miegħek, ngħidlek mhux semmerik għax int għandek dritt għall-opinjoni tiegħek. U kif kienu differenti il-produzzjonijiet ta' fuq ir-Rediffusion minn dak li kont tikteb biex tippubblika? Kif kienu differenti? Forsi fil-produzzjoni jekk kienx hemm iktar ħsieb warajh. Għal-Rediffusion ktibt ħafna. Kien hemm żmien meta kelli 6 programmi fil-ġimgħa. L-aħwa. Iva. Jiġifieri kif kienu differenti? Li kienu differenti li kienu diretti, xandir dirett, li taħsib llum titwerwer kważi. Żgur. Għax drajna issa bil-fsiet,
ta' kif għatlin fil-bidu, hekk nieħdu żball tikkonfondix. Ma dak iż-żmien ma kienx hekk. Tifhem kien imma tidraħ ukoll. Konna drajna. Ma kontx nibża ngħidu hekk. Kellek biċċa xogħol mela 6 fil-ġimgħa? Iva. Wieħed minnhom ngħid il-verità, wieħed minnhom kien qasir. Kien ta' kwarta, imma l-oħrajn kienu ta' nofsija, l-oħrajn il-5 l-oħra. Dwar it-tisjir, dawk it-trabbi tfal. Okay. U affarijiet hekk. Kienu temi varjati jiġifieri. Iva, kollha varjati minn xulxin. Biċċa minnhom kienu wieħed minnhom kien Fares, mhux drabni, Fares li jieħdu sem dejjem l-istess 5 min-nies u dejjem episodji differenti jiġifieri. Interessanti ħafna. Taħseb li l-kidba tiegħek tista' tiġi meqjusa bħala waħda nostalġika? Tista' probabbli naħseb li l-kidba ta' kulħadd hija ftit nostalġika. Għajda min seqbad u jikteb. Taf xirrid ngħidlek, hekk ma tiktibx affarijiet fuq ix-xjenza. Fuq ix-xjenza ma tkunx nostalġika mbagħad. Da bħalma semmejna l-elementi autobiografiċi. Eżatt. Ġifieri awtomatikament. Mingħajr ma trid tkun maġuna miegħek. Eżatt. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija mill-ewwel darba li bdejt tikteb għallum il-ġurnata? Sar żvilupp. Ibda biex għaw iktar kodba Maltin tidħol ġurnadut issib kwantità ta' kodba Maltin. Forsi mhux kollha tal-istess standard ta' kitba taf kif dak irħilu. Imma ma sarux jibżaw anke min il-kittieba ma sarux jibżaw jippreżentaw ix-xogħol bil-Malti. Barra minn hekk jiena nisma' ħafna Radio Malta u l-Campus Radio. Hemm iktar studenti li qed jażlu da suġġett tal-Malti bħala suġġett ta' speċjalizzazzjoni, mhux qed jibżaw minnu, mhux bħal qabel kulħadd Ingliż, Taljan, forsi Franċiż. Il-Malti speċi kburin li jażlu l-Malti, iva jiena l-Malti tisma'hom kif jitkellmu, mela jien il-Malti nħobbu, jien il-Malti hekk speċi. Il-fatt aħna jiena kont fil-kors tal-Malti u ġieli tisma' mal-profs mifsud. Iva. U ġieli tisma' hekk il-min jgħidlek imma bil-Malti x'ħatamel. Imma konna grupp kbir, konna numru kbir ta' studenti fil-kors. Jgħid fil-programm ta' nar ressa ukoll studenti biex jitkellmu jisaqsihom l-esperjenza tagħhom u tieħu gost tisma'hom. Almenu tgħid hemm min qed jieħu l-inizjattiva li Malta quddiem. Eżatt. U l-aħħar mistoqsija forsi ftit iktar ġenerali, kif inbidlet il-Malta li qed ngħixu fiha llum? Kif inbidlet il-Malta tal-lum? Naħseb. Kull pajjiż jinbidel kull ġurnata mingħajr ma nindunaw. Dik l-ewwel biċċa xogħol. Kif inbidlet li l-medja iktar bidla kbira tagħmilha l-medja. Għaliex kull fejn iddawwar rasek u tara l-aħbarijiet, issek ma tistax taħrab il-kamera tal-medja. U l-kummenti tan-nies u bil-Facebook u x'naf jien. Nies jikkritikawk. Skużi? Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu u jrid isemmaha. Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Jiġifieri kif inbidlet il-Malta tal-lum? Bħalissa bil-Covid u hekk morna biex ħadna diksa ta' ġmilna. Għax kif taf inti konna msakrin ġewwa kważi għal sentej. Imma konna mixin il-qudiem mhux ħażin. Jien nara li anke nies. Skużi. Għajli.
familji minn ċertu irħula li ma tistennihomx. Tara minnhom joħroġ wieħed jew tnej li jmorru l-università tfal, tiskanta. U dak huwa progress enormi, Firri tara li dak li sar huwa kollu progress jew forsi hemm xi biċċiet fejn Regress. Probabbli li hemm ukoll skont ma tisma' ta' madwarek, dari ma kienx ikollna daqshekk familji bil-kwiet qed tifhimni xi rrid ngħid? Disgrazzjatament dawk qed jiżdiedu. Li mhux sinjal tajjeb. La għalihom stess imsiken, laqqas għall-ulied li qed jitrabbu magħhom. Tajjeb, tixtieq iżid xi ħaġa oħra jiena min-naħa tiegħi daw kienu l-mistoqsijiet. X'baqalna ngħidu? Jien naħseb li dar li ma jkollix kollezzjoni ta' kodba ġo fiha hija dar veru miżera. Għax mhix se tħajjar il-ulieda għal-kodba veru, jekk ikollok biss jinnaf radjijiet u affarijiet hekk. Il-kidba u l-qari huwa importanti. Avvolja għandna medji oħra ta' talim illum, imma l-letteratura li tibbet mill-kidba nara ta' importanza kbira. Naħseb li sfortunatament ma tantx taw tfal li ifittxu l-qari. Diki. Aw ħafna taqbattejt bit-teknoloġija ħafna. Teknoloġiji ġodda u hekk joħorġulhom toys ġodda, allura da tfalu. U ngħiduha kif li sama taqabba tifel jew tifla żgħira biex jaqraw, mhix biex xogħol ħafifa. Żgur. Fiha x-xogħol. U dak li jkun forsi jaqta' qalbu għalkemm l-iskejjel għandna nurseries minn dawk żdiedu veru. U fejn dawar wiċċek illum tara nurseries tat-tfal għadhom kif twildu. Żgur. Veru, dik ħaġa ġdida żgur għal Malta. Imma żmien ħadd jista' jsommu. Eżatt, fejn jidħol il-qari għadna forsi rridu naħdmu ftit iktar. Iżjed, iva. Żgur. Grazzi ta' din l-intervista, kienet interessanti ħafna.